Arrit tal-Ministeru tal-Edukazzjoni u s-Segretariat tal-Edukazzjoni fiħdan il-Kurja ġabu fi xejn allegazzjonijiet tal-Partit Nazjonalista u l-Media tijaw fl-ħarim. F-rapporti tal midja tal-Partit Nazjonalista u f tal aħbarijiet il-deputat ġow kassar għall il-Ministeru tal-Edukazzjoni kien ijet jitlob tarif personali u sensittiv dwar it-tfal u l-ġenituri jinsabu mħazba. Iżda l-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol ċaħat li talab li l-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja jipprovdu dettalji personali li jidentifikaw li tfal li jattendu fihom. Prova ċara ta' danu ma' dawn iż-żewġ itri it elettroniċi mis segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika. Fil-fat kien is segretarjat tal-iskejjel tal-Knisja li talab dawn id-dettalji kif tixet li minn mibauta l-Direttur Ġenerali is-Surien Mifsud. Fist' a' l-Kurja u kol qalet li kienet fuq inizjattiva ta' segretarjat taħħa li staqsiet għal dettali dwar l-istudenti. Fil-verità, id-Direttorat tal-Ministeru tal biss informazzjoni dwar kemem tfal b'kondizjonijiet mediċi u xinuma. Dan biex ikun jaf kemem bżon ta' personi li jgħatu l-ewel għajnuna izda mux għal dettali personali ta' tfal. Kif stqar il-Ministru tal-Edukazzjoni n-nifsu, il-ġenituri u l lima kienu il-lom s-snin jitolbu għajnuna biex ikunem nis imħarġin fl sa sabiex jajnu l-tfal jista kollom xie allerġija serja jow kondizjoni medika li tista' t-wassal anki għal mewt. U għastqar li l-gvern għet jahdem biex l-iskajel ikollom servizzi provdut minn persuni li jgħatu l-ewel għajnuna f'dawn il każi Il-Ministru Evarist Bartolo sostna li dak li huwa offrut fl-iskejjel tal-Istat irrid ikun offrut ukoll fl-iskejjel tal-Knisja.